Il-Partit Nazzjonalisti qed jappella lill-Gvern biex jirtira l-miżuri li se jiddaħħlu fi 17 ta' Jannar li effettivament jagħmlu l-booster tal-vaċċin obbligatorju. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li meta wieħed iqis li aktar minn 2/3 tal-pajjiż diġà ħadu il-booster u l-Omicron qiegħed isir il-virus dominanti f'Malta, il-Partit Nazzjonalista jemmel il-miżuri mhux qed jilħqu l-bilanċ adekwat bejn is-saħħa pubblika u l-libertajiet tan-nies, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jappoġġja bisħieħ il-parir tal-professjonisti tas-saħħa biex jittieħed il-vaċċin u l-booster kemm għal raġunijiet ta' sikurtà personali kif ukoll is-saħħa pubblika. Il-Partit Nazzjonalista jemmen ukoll fid-drittijiet tan-nies li jieħdu d-deċiżjoni għalihom infushom, speċjalment f'kuntest li qed jinbidel fil-pandemija. Dawk li huma xettiċi dwar il-booster jaf ikunu aktar konvinti minn parir mediku minn tabib tal-fiduċja tagħhom milli billi ikunu sfurzati mill-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista jinsab fiduċjuż li meta jingħataw informazzjoni tajba, in-nies ikunu responsabbli fl-għażliet u fl-attitudnijiet tagħhom filwaqt li jkunu aktar rispettużi lejn ħaddieħor, speċjalment dawk li huma vulnerabbli. Il-Partit Nazzjonalista jinnota li l-miżuri li ħafna jqisuhom bħala eċċessivi u diskriminatorji se jsidu wkoll pis ieħor fuq min ħaddem li diġà jaffaċċjaw diffikultajiet kbar fil-provista tax-xogħol, żieda fl-ispejjeż u burokrazija miżjuda. Il-miżuri joħolqu wkoll diffikultajiet bla bżonn għal dawk li għadhom ma rċevew stedina biex jieħdu l-booster bħal żgħażagħ ta' bejn il-15 u 18-il sena jew persuni li kellhom il-COVID jew kienu imwaħla fil-kwarantina u ma setgħux jieħdu l-booster fil-ħin. Il-Partit Nazzjonalista jemmel li anke jekk il-Gvern qed jippjana li jżomm dawn il-miżuri rid ikun ferm aktar trasparenti fi xjenza li fuqha qed jibbaża dawn l-istess deċiżjonijiet.